Lukanda Fuitiline resqet protest ġudizzjarju kontra l-kumpanija Torka tal-kostruzzjoni Taċa wara li din ma ħallsetx għall-ikel u l-akkomodazzjoni li offrit lil ħaddiema qed ikun irrappurtat li l-ispejjeż jaqbżu €250,000. Taċa hija wkoll waħda minn numru ta' kumpaniji privati oħra li kienet wieġbet għal sejħa dwar l-iżvilupp mill-ġdid tal-Lukanda Fortina f'Taslima u l-proġett tas-City Center tad-Dibi f'San Ġiljan. Ġimgħat sar magħruf ukoll li Taċa allegatament żammet lil bosta ħaddiema torok f'binjiet prefabrikati f'barrieri apposta u li fl-istess ħin naqset milli tħallas ma' 80 ħaddiem għal xogħlu. Eventwalment il-kumpanija mexxiet dawn il-ħaddiema fil-lukanda Ċervjola Fuitiline. Issa tmexxija tal-lukanda qalet fil-qorti li Taċa għandha 22 kont differenti b'kollox jitħallas li b'kollox jammontaw għal €250,289. Dawn jinkludu servizzi ta' akkomodazzjoni, ikel u xorb u servizzi oħra. Id-direttur maniġerjali tal-Lukanda Alexio Borġ qal li l-Lukanda batet notifika tal-ħlas lil kumpanija iżda Taċa qatt ma onorat il-ftehim tal-ħlas wara li qalet li tinsab f'diffikultajiet ma' bosta klijenti. Issa l-qorti qed tkun mitluba tiddeċiedi l-każ urġenti. Aktar kmieni din is-sena il-Lukanda Fortina li wkoll kienet klijent ewlieni tal-kumpanija qeddet il-karti minn mal-kumpanija Torka wara falliment fit-taħdidiet dwar l-iżvilupp f'Tinje. Brabta ma' dan il-każ il-ħaddiema kienu waqfu jaħdmu u anke għamlu strajk tal-ġuħ minħabba li kienu ilhom madwar 5 xhur ma jitħallsu.